In-numru ta' turisti li għadu f'lukandi fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra żdied b'8% meta mqabbel mar-raba' kwart tal-2018. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika meta spjega li bejn Ottubru u Diċembru li għadda in-numru ta' persuni li għadu f'lukandi laħħaq kważi l-486,000 ruħ. Meta mqabbel fuq medda ta' sena sħiħa fl-2017, l-ammont ta' turisti li għadu f'lukandi qabeż iż-2 miljun ruħ li fisser żieda ta' 2% fuq is-sena ta' qabel. In-numru tal-jieli li qattaw il-persuni f'lukandi bejn Ottubru u Diċembru li għadda laħħaq iż-2 miljun u 200,000 li jfisser 2% iktar minn Ottubru u Diċembru ta' sentejn ilu. L-NSO qal li l-aktar il-jieli li tqattaw minn nies kienu f'lukandi ta' Erba' Stilel. Fil-fatt kważi nofs in-numru ta' persuni li għadu f'lukandi fl-aħħar 3 xhur tas-sena kienu f'lukanda ta' Erba' Stilel. Fir-raba' kwart tas-sena l-oħra għadu f'lukandi f'Għawdex ftit aktar minn 21,000 persuna li jfisser żieda ta' kważi 5%. In-numru medju tal-jieli li tqattaw f'lukandi f'Għawdex kien ta' 3 iljieli, filwaqt li f'Malta dan huwa ta' 4.6. Madwar il-pajjiż l-NSO rapporta li fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra kien hawn 211 lukanda tilqa' lin-nies bi kważi 18,500 kamra ta' sodda u ftit aktar minn 42,000 sodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.